Joseph Borsch ta' 61 sena minn Witilajn inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li ta' fastidju sesswali lil 3 kollegi tiegħu. Fil-qorti ntqal li l-imputat li jaħdem fi skola kien jistaqsi 3 persuni għal pjaċiri sesswali li ma' persuni huma żewġ nisa u raġel u jaħdmu bħala uffiċjali tas-sigurtà fi-skola. Intqal ukoll li f'ġurnata minnhom l-imputat allegatament ħakkek ma' waħda mill-vittmi. Id-difiża appellata reħelsin mill-arrest li ma talba opponita li għal prosekuzzjoni minħabba biża' serja li l-imputat javviċina xi xhieda hekk kif 4 mill-5 xhieda jaħdmu mal-imputat. Sudaniż ta' 27 sena weħel xarejn ħabs sospiżi għal sena wara li ammetta li kellu fil-possess tiegħu 5 grammi ta' droga kannabis sintetika. Intqal li r-raġel li m'għandux saqaf fuq rasu ġie arrestat il-ħadd filgħodu fi ġnien pubbliku fil-Marsa bid-droga. L-imputat ġie ordnat ukoll li jħallas multa ta' 500 euro. Mara tqila ngħatat kumpens ta' 8,000 euro wara li ġiet imkeċċija inġustament minn xogħla. F'Awwissu tal-2018 il-mara ndunat li kienet tqila u meta kienet 6 xhur tqila fi frar ta' wara hija ppreżentat ċertifikat li kienet ma tiflaħx lid-direttur tal-kumpanija. Waqt li kienet fuq sick leave, il-mara marret għand spiżjar bħal qormi u faċċata tal-ispiżerija kien hemm uffiċċju fejn marret ħallas għall polza tal-assigurazzjoni. Hekk kif kienet barra minn dara, ġiet irrapportata lill-imgħallem tagħha hekk kif xi ħadd ra barra mid-dar. Meta din irritornat għal xogħla, id-direttur qalilha li tista' żarma. Intqal li ma kienx ġustifikat li l-mara għamlet il-qadi f'dak il-ħin, iżda l-proċess ta' kif kienet keċċiet ma kienx ġustifikat lanqas. Albert Buttigieg li qed jaffaċċja akkużi ta' ħasil ta' flus mhux se jiġi investigat fuq filmati li nstabu fuq apparat elettroniku tiegħu li ma filmati jidhru li ttieħdu minn kamra moħbija f'tojlit tan-nisa. Dawn il-filmati kienu qed jiġu investigati u jidhru li ma ttieħdux mis-sit tar-ristorant. Wara li dawn ġew investigati, il-pulizija konkludew li ma kien hemm ebda reat, allura Buttigieg mhux se jkun qed jitressaq fuq akkużi marbutin mal-filmati.